Fil-bidu tal-fidi tagħna hemm il-ħniena. Meta ħlisna mill-għarqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu mruħhom magħna bi ħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bard. Kull darba li naqraw dawn il-versi mill-kap 28 tal-Atti tal-Apostli u nisimgħu l-isem ta' Malta, inħossu bħal dexa ma' ġisimna kollu u bħal sana tilħaq lil qalbna. Dan mhux biss għax isem pajjiżna u mniżżel fl-Iskrittura mqazza, imma wkoll għax inġeddu l-memorja sabiħa tal-laqgħa li missierijiet taw lil Pawlu u lil sħabu li kienu fid-diffikultà. Laqgħa tant sabiħa li baqgħet immarkata fil-qalb ta' Luqa, l-awtur ta' din il-ġrajja. Ġabu ruhom magħna bi ħlewwa liema bħala. Luqa juża l-kelma filantropija, ħbiberija mal-bnedmin. U wara 3 xhur li Pawlu dam fi gżiritna din il-ħlewwa tal-laqa tal-bidu kompli tikber tant li Luqa jala il-qagħda tagħhom f'Malta billi jgħid: u rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-ħniena ta' Alla hija akbar mid-dnubiet tagħna. Matul iż-żmien li fih Pawlu u Luqa kienu fostna, għarfuna lil Alla il-veru u kif dan wera ruħu f'Ġesu ta' Nażaret. U rewna kif Alla tagħna u għani fil-ħniena. U għalunna li din il-ħniena tiegħu għalina hija profonda aktar mill-imħabba ta' bejn żewġ namrati u fidila wisq akbar mill-imħabba ta' bejn omm u iben jew bint. Imqar jekk mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx għal binġufa, jien ma ninsik qatt. Din l-imħabba mimlija ħniena ta' Alla deret fil-milja tagħha fil-persuna ta' Ġesu. Kontra drawit ta' żmienu Ġesu jieqaf jitkellem ma' mara midimba u Samaritana u jweda l-ilma li jaqta l-għaġġ. Jidħol fid-dar tal-midimbin pubbliċi u mistmerra bħalma kienu Mattew u Zakkew u joqgħod magħhom għall-ikel. Joqrob lejn il-lebrużi li kulħadd kien jitbiet minnhom għax imnizzin, imisshom u jfejjaqhom. Jiltaqgħu jieqaf jitkellem ma' dawk li kellhom spiritu ħażin u jeħlishom. Jagħti mill-ġdid id-dinjità lil mara adultera u jeħlisha mill-mewt. Ġesu merfuħ fil-għoli fuq is-salib mhux għajr il-wirja u l-karba mimlija ħniena tal-missier fuq id-dinja. Mela l-ħniena ta' Alla tisboq bil-wisq anke l-ogħla mħabba tal-bnedmin, kemm fil-wisa u kemm fit-tul, kemm fl-għoli u kemm fil-font. Hija ħniena li tilħaq lil kulħadd, saħansitra lil dawk li salbuh. Hija ħniena li ma taqta' qatt, tant li tibqa' tfittex il-naġa l-mitluva sa ma ssiba. Hija ħniena estrema li tasal li tmut għal min tħobb. Il-ħniena ta' Alla tistedinna nħennu għal xulxin. San Pawl għallimna li Alla jħossu fl-aqwa tiegħu meta aħna nduqu ftit minn din il-ħniena. U jħossu tassew missier meta aħna nħossuna ulied maħfura. L-esperjenza awtentika tal-ħniena u tal-maħfra tfakkarna li Alla hu missier u fl-istess waqt iġġeddidna fl-identità tagħna bħala wlied maħbuba u maħfura tiegħu. Kif inkunu nafu li qegħdin nagħmlu esperjenza ta' din il-ħniena ta' Alla lina? Meta aħna nikbru fis-sens ta' ratti l-ħajl lill-Alla u fit-tħaddim tal-ħniena lejn xulxin. Aktar ma nħallu lill-Alla jagħmel ħniena magħna,
aktar inħossuna fil-paċi u nikbru fil-ħniena lejn xulxin. L-esperjenza sħiħa tal-ħniena ta' Alla nkunu ngħixuha tassew meta l-maħfra u l-ħniena li nirċievu minn għandu inkomplu ngħadduhom lil xulxin fir-relazzjonijiet ta' bejnietna fil-ġrajiet ta' kuljum. Aħfru lil xulxin. Bħal Mawlulej ħafer lilkom hekk għamlu intom ukoll. Ma nkunux għamilna esperjenza sħiħa tal-ħniena ta' Alla jekk naħsbu li din tagħtina l-permess li nagħmlu li rridu kemm fil-konfront ta' Alla u ta' xulxin. Jekk nifhmu tassew li Alla jħobbna, żgur li nsibuha bitqila biex noffenduh. U meta noffenduh, jiddispjaċina tassew. Jekk ngħixu fil-ħniena ta' Alla nkunu aktar attenti biex nuru ħniena ma' xulxin. Il-bledmin l-oħra minflok kompetituri nqisuhom aktar bħala ħutna u allejati tagħna. Il-ħajja fil-ġuf inqusuha aktar bħala rigal prezzjuż tal-ħallieq u mhux bħala xkiel. L-anzjani tagħna nqisuhom bħala benefatturi u eżempju ta' ħajja u mhux bħala toqol. Il-migranti li jiġu fi xtutna nqisuhom aktar bħala ħutna fil-bżonn u fl-istess waqt riżorsa u mhux barranin li qed jieħdulna xogħolna. Il-ħolqien ta' madwarna nqisuh bħala d-dar ta' kulħadd li rridu nieħdu ħsiebha b'responsabbiltà u mhux proprjetà tal-ftit li tiġi sfruttata għal ħlieh tal-flus. Il-professjoni titqies bħala vokazzjoni u servizz u mhux sinjal ta' prestiġu u mezz ta' lukru. It-tmexxija titqies bħala ministeru qadi u mhux okkażjoni ta' sfruttament u korruzzjoni. L-esperjenza tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni iddaħħalna dejjem iżjed fil-misteru tal-imħabba mimlija ħniena ta' Alla. Kif bħala bnedmin bejnietna spiss inħossu l-ħtieġa li l-oħrajn juruna li jħobbuna bil-kliem jew bil-ġesti, hekk ukoll inħossu l-bżonn tal-konferma tal-imħabba mill-ħmlija ħniena ta' Alla lejna, speċjalment fil-qrar. U kif kull darba li nħossuna maħbubin mill-oħrajn, bħal jiġġedded fina l-entużjażmu tal-ħajja. Hekk ukoll kull darba li nqerru, Alla jerġa' jwellidna fil-maħfra u jfawwarna bl-ispirtu tal-ħniena tiegħu. Nilqgħu fostna l-għannej tal-ħniena ta' Alla. Il-miġja fostna tal-missier tagħna l-Papa Franġisku fit-2 u 3 ta' April li ġejjin hija minna nfisha ġrajja ta' ħniena ta' Alla lina l-koll. Imqanqal mill-imħabba mimlija ħniena li għandu għalina l-Maltin u l-Awċin, il-Papa jixtieq jiltaqa' magħna wiċċ imwiċċ u jwasslilna l-kelma tiegħu. Fit-tagħlim tiegħu il-Papa Franġisku spiss jinqeda b'diversi ġbijat biex jgħinuna nidħlu fil-profondità tal-ħniena ta' Alla. Bir-raġun nistgħu nsejħulu l-għannej tal-ħniena ta' Alla fi żminijietna. Il-Papa Franġisku li sqal li l-isem ta' Alla huwa ħniena. U dan l-isem intwera fl-aqwa tiegħu f'Ġesu fuq is-salib. Alla għandu mod tiegħu waħdu kif iħares, u jħares biss biex iħobb u jagħżel. Jekk aħna rridu nkunu wlied il-missier u aħwa veru ta' Ġesu, irrid ikollna ħniena ma' xulxin. Hekk il-komunità tad-dixxipli ta' Ġesu issir tixbaħ lil-dar tal-ħniena u lill-isptar tal-battalja li jilqa' fih lil kulħadd. Mlimmi bil-ħniena ta' Alla l-Papa għandu imħabba partikolari lejn il-foqra, il-migranti, il-batuti u dawk kollha li huma mormija mis-soċjetà. Jixtieq li l-Knisja tgħix b'aktar awtentiċità l-opri tal-ħniena li Ġesu għex u xandar fil-Vanġelu. Issa li ser nibdew ir-Randan, għandna opportunità tad-deheb biex inħejju b'mod spiritwali għażjara tal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku fostna. Iż-żmien tar-Randan huwa l-aktar adattat biex nieqfu nirriflettu dwar il-ħniena infinita li Alla għandu għalina u dwar kif nikbru fil-ħniena lejn xulxin, speċjalment
lejn l-imwarrab u l-batut. 2000 sena ilu l-miġja ta' Pawlu weldet lill-missirijietna u lilna fil-fidi. Jalla l-miġja tal-Papa Franġisku f'April li ġej iġġeddet lilna u lil-uliedna fil-ħniena. Imqanqlin minn sens kbir ta' umanità, missirietna laqgħu lil Pawlu u lil sħabu biħlewwa liema bħala. Imħeġġin mill-imħabba u rispett lejn il-missier tagħna l-Papa. Ejjew nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex nilqgħuh fostna bil-ferħ u nistennew bil-ħerqa il-messaġġ li għandu għalina. Ħankunu aħna wkoll parti minn din ir-rivoluzzjoni tal-ħlewwa. Marija, Om tal-ħniena, li qabilna mxiet il-mixja tal-fidi, tidħol għalina quddiem bina biex iż-żjara tal-Papa fostna tkabbarna fl-imħabba lejn Alla u lejn ħutna l-bnedmin, l-aktar dawk fil-bżonn. Bil-qalb natukom il-barka pastorali tagħna.